Intlaħqet f'għaxar xhur il-mira li fassal il-Gvern is-sena li għaddiet li jiġu Malta 2 miljun turist, wara li fl-2016 ġew f'Malta mal-1,900,000 turist. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblikati l-ġimgħa juru li aktar minn 2 miljun turist waslu f'pajjiżna bejn Jannar u Ottubru li għadda. Iċ-ċifri juru li kien hemm żieda ta' kważi 16% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, meta sa dakinhar kienu waslu iktar minn 1,700,000 turist li fil-biċċa l-kbira tagħhom kellhom bejn il-45 u l-64 sena, segwiti minn dawk ta' bejn il-25 sena u l-44 sena. L-istatistika turi wkoll li fl-ewwel 10 xhur tas-sena li l-jieli li t-turisti qattaw f'Malta żdiedu b'aktar minn 10% biex laħqu kważi 15 miljun lejl. L-infiq tat-turisti f'Malta laħaq il-1.7 biljun euro, żieda ta' iktar minn 13% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-istatistika tal-NSO irrapportat ukoll li matul Ottubru li għadda żaru lil pajjiżna kważi 246,000 turist, żieda ta' 12% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Matul dan ix-xahar ħallew f'pajjiżna kważi 209 miljun euro, żieda ta' 10%. B'reazzjoni għal dan it-traggward il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja innota b'sodisfazzjon li l-industrija qed tindirizza l-isfida tal-istaġjonalità. Is-Sur Buġejja qal li kif jirriżulta mill-istatistika u kemm ma dawk involuti fl-industrija, ix-xhur xitwin m'għandhomx jitqiesu problematiċi. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi laqa it-traggward ta' 2 miljun turist u saħaq fuq l-importanza ta' inizjattivi u investimenti mis-settur turistiku lokali li qed jaħdmu id fit mal-Gvern u mal-Awtorità. U għatem jgħid li l-prospetti għas-sena d-dieħla huma pożittivi meta l-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura.